Il-tenur Joseph Calleja, il-pjanista Joanne Camilleri, il-vjolinista Carmine Lauri, il-tenur Nico Darmanin u t-tenur Cliff Zammit Stevens. Fil-kamp tal-mużika klassika huma ħafna il-Maltin li għamlu suċċess barra minn Malta. U fil-qasam tal-mużika pop? Wasal Malta il-Malta Song for Europe li ta' kull sena jagħti l-opportunità lil kantant Malti biex jesprimi it-talent tiegħu. Ejjew ftit miegħi ħanitkellmu fuq il-Eurovision Song Contest u fuq artisti Maltin li għamlu suċċess barra minn Malta. Tony Sant, x'jaħseb dwar il-Eurovision Song Contest bħala pjattaforma għal kantanti Maltin jew mużiċisti bħala pjattaforma ta' promozzjoni għalihom? Rejja nibdew minn punt ta' tluq li naħseb jien li huwa importanti ħafna. Il-Eurovision Song Contest, qabel kollox, huwa programm tat-television. Huwa programm tat-television li jiġi darba fis-sena u li jintwera f'ħafna pajjiżi ftit lewis kollha fl-istess ħin. U allura dak fih innifsu huwa pjattaforma straordinarja. Ma nafx jekk osservajt li f'dak kollu li għadni kemm għadlek s'issa la użajt il-kelma mużika u laqqas użajt il-kelma kantanti u dan kollu. Ġifieri l-enfasi jiena nagħmlu fuq il-fatt li huwa programm tat-television. It-tieni ħaġa naħseb illi meta nitkellmu dwar pjattaforma, jekk tweġiba fil-qosor, iva huwa pjattaforma, imma hemm imma kbira. Ġifieri inti jista' jkollok l-ikbar pjattaforma fid-dinja, imma l-fatt li tlajt fuqha ma jfissirx li inti sa jkun hemm xi konsegwenza aktar mill-fatt li inti tlajt fuqha. Ġifieri inti sa jarak ħadd ieħor li qiegħed fuqha jew inti imdawwar b'tant nies oħra li inti m'intix sa tispikka. U allura isek tlajt u ma tlajtx, stajt ma tlajtx. Għalkemm hija pjattaforma vijabbli ħafna, ftit li xejn huma dawk li jikkapitalizzaw minnha u minn Malta f'kemm ilna nieħdu sehem, ġifieri anke sa mill-1971 u anke bil-gap twil li kien hemm. Aħna fil-verità ftit li xejn biex ma nkunx kattiv u ngħid xejn, ma kkapitalizzajna minn dil-pjattaforma. Anton Attard, Chief Executive Officer, l-Istazzjon Nazzjonali PBS u l-Eurovision. Kif x'inhuwa il-link bejniethom? Okay. L-Eurovision hija avveniment biex ngħidlek tal-European Broadcasting Union li tagħha l-PBS bħala Stazzjon Nazzjonali huwa membru. Jiġifieri l-Eurovision huwa avveniment li jsir biex ngħidlek għall-membri tal-IBU. Jien bħala Chief Executive tal-PBS qiegħed fora fej jitħejjew daw it-tip ta' events fosthom l-Eurovision. M'hemmx l-Eurovision biss hemm oħrajn, jiġifieri hemm Young Dancers, Young Musicians, Junior Eurovision, jiġifieri huwa wieħed mill-avvenimenti li jieħu ħsieb il-European Broadcasting Union. Nu pjaċir li semmejt iż-żgħażagħ. Ila li donnu li l-intenzjoni ta' da kollu barra li jaqgħad pajjiżi differenti bi spettaklu televiżiv, imma wkoll hemm isu l-intenzjoni li huwa pjattaforma biex joffri opportunitajiet, le? 100%, speċjalment fil-każ tal-Eurovision. L-Eurovision, dak li nsejħu aħna l-Eurovision ngħidu hekk tal-kbar, huwa avveniment televiżiv li jsegwuh 200 miljun ruħ. Jiġi minnhom fih huwa pjattaforma għal dan huwa statistika tal-IBU. Jiġifieri minnhom fih hija pjattaforma tajba għal talent lokali li jrid imur fuq l-ikbar avveniment televiżiv li jsir fl-Ewropa kull sena. Però hemm oħrajn. Barra l-Eurovision. Meta wieħed jistaqsi jekk il-bands Maltin u mhix qed jagħmlu suċċess u qed ikollhom suċċess barra minn Malta, wieħed forsi jista' jgħid li
at first glance ħanajdu hekk mill-ewwel ħataħseb f'artisti bħal Joseph Calleja illi għamel suċċess barra minn Xtutna huwa popolari wkoll Malta, però bħala mużika kontemporanja forsi l-iktar artist li qatt tagħmel suċċess huwa Mark Storace li nafuh Mark Crocus, Matti qabilhom ukoll li għadu sal-lum qed igawdi ċertu popolarità forsi l-peak kien fis-snin 80, però għadu wkoll popolari sal-lum. Xtaqtu koll nħu spunt hawnhekk biex insemmu koll li forsi l-ewwel suċċess internazzjonali li kellna minn artist Malti kien fl-1970 li kienet is-silta Canta for Toulouse minn John Lucas, artist li għadu attiv sal-lum forsi mhux pass daqshekk maġel daqskemm kien qabel, però għadu jtina xogħol ġdid kull sena fil-fatt. Hemm ukoll naturalment ta' min isemmi li hemm diversi ġeneri li minnhom ħadna nistgħu neħdu eżempji ta' bands illi kellhom dan is-suċċess. Forsi l-iktar ġeneru illi tagħna bands illi rnexxilhom jiksbu dan is-suċċess barra minn Malta huwa l-ġeneru tal-metal. Fejn għandek bosta gruppi, fosthom nista' nsemmi il-Beheaded, il-Forsaken, il-Weeping Silence, Nomad Sun, Martyrium, naħseb ħallejt xi waħed barra żgur, Victims of Creation ukoll, kollha gruppi li llum fix-xena tal-metal barra minn Malta għandhom ċertu isem, għandhom ċertu rispett, igawdu ċertu rispett u huma spiss jissejħu biex idoqqu festivals li huma ta' ċertu prestiġju fil-kamp tal-metal u fil-sottoġeneru ħanajdu hekk li jeżisti fiħdan il-ġeneru tal-mużika metal. Ukoll ta' min isemmi il-mużika elettronika, hemm diversi artisti fil-kamp elettroniku illi wkoll irnexxielhom illi joħorġu barra minn Xtutna u bil-mużika tagħhom jagħmlu isem għalihom u anke għal Malta fuq kollox. Fost dawn bla dubju nista' nsemmi lit-Tanixja illi huma għal 5 snin infila dejjem kienu inklużi fil-lista tal-aqwa mid-DJs fid-dinja. Artisti bħal Owen J, per eżempju, Melchior Sultana wkoll li forsi hawn Malta mhux daqshekk magħruf daqskemm ħaqqu li jkun magħruf, però barra minn Malta għandu ċertu isem ukoll. Fis-snin fl-imoddi kien hemm ukoll Joseph Armani rnexxielu wkoll jagħmel ċertu suċċess barra minn Malta wkoll. Dik l-elettronika. Mbagħad għandek ovvjament ċertu ġeneri bħal ngħidu l-stil etniku. Per eżempju, gruppi bħal tribali, bħal etnika nifisom, Renzo Spiteri, per eżempju, li għamel ukoll ċertu suċċess. Hemm ukoll il-xena alternattiva, hemm diversi ġeneri il-pop, l-alternative, illi fih ukoll hemm ċertu artisti li rnexxielhom jagħmlu daqsxejn ta' pass importanti, sinifikanti fil-karriera tagħhom barra minn Xtutna. Xtaqt insemmi pereżempju No Snow No Alps fost l-oħrajn. Fil-passat illum m'għadhomx flimkien Cable 35 illi kienu għaddejjin fuq vena tajba ħafna ġewwa r-Renju Unit. Xtaqt insemmi wkoll sempliċement ta' triq illi għalkemm hawn Malta huma aktar underground fix-xena tal-hip hop barra minn Malta u dawn ta' min isemmi illi l-mużika tagħhom hija bl-ilsien Malti u xorta jiġu milquha u jiġu apprezzati u rispettati barra. Hemm diversi, Ira Rosco fil-karriera tagħha għamlet ċertu passi wkoll barra minn Xtutna fejn kellha wkoll iċ-ċans illi ddoq f'ċertu kunċerti ta' ċertu sinifikat, ħanajdu hekk ukoll, u xtaqt ukoll insemmi hemm numru ta' artisti li huma ta' nisel Malti, però jgħixu jew trabbew barra minn Malta, però dejjem ukoll xorta isemmu li huma ta' nisel Malti. Ġifieri bħal persuna bħal Nicky Bomba pereżempju, illi rajna fostna kemm il-darba, però huwa għandu ċertu fama internazzjonali miegħu Joe Camilleri li huwa wkoll Malti fl-Awstralja, Andre Camilleri, u koll Lorena Aquilina li għata nisel Malti u fl-Ingilterra edha tagħmel isem għalija innifisha wkoll. U aktar riċenti xtaqt ukoll isemmi hemm Kerry Haber u hemm Dana McKean ukoll li t-tnejn li huma għaddejjin pass tajjeb ħafna fil-karriera tagħhom, it-tnejn bbażati fir-Renju Unit u ċert li għadhom fil-bidu ħanajdu hekk tal-karriera fejn qatt iridu nisimgħu ħafna aktar minn għandhom. Jiena għandi 14 sena u minn dejjem kont indoq il-pjanu minn tkun żgħira ndirizzati tiegħi minn tkun baby kont indoq il-pjanu imma lezzjonijiet proper bdejt ta' 5 snin. Jiena żirt li nistudja il-pjanu bħala strument, il-mamma tiegħi għalliema tal-pjanu allura minn meta kont żgħira kont dejjem nisma' l-pjanu, il-pjanu dejjem kien jispirani. Jiena
kont ħadd scholarship ta' ġimgħa l-Ġermanja. Dak kien kelli programm intensiv ħafna l-Ġermanja, kelli konċerti kuljum u kelli master classes. Il-fatt li titħallat ma' mużiċisti bħalek tgħinek ħafna u tuħu iktar gost fl-atmosfera. Jiena rbaħt scholarship l-Amerika fl-Ohio University ta' ġimagħtejn. Din hija waħda mill-aqwa universitajiet. Din kont irbaħt l-scholarship minħabba li f'Lulju li għadda kont irbaħt competition ġewwa Ibla. Allura biss li kont waħda mir-rebbieħa tawni bħala premju tawni scholarship ġewwa l-Amerika. Din ħajkolli programm vera intensiv hemmhekk, ħajkolli ħafna konċerti u ħajkolli ħafna master classes. Imma il-fatt li ħaniltaqa' ma' ħafna nies ġodda u ma' mużiċisti, ħafna mużiċisti isu ċerta li ħatkun esperjenza vera sabiħa lija. Irbaħt scholarship l-Ingilterra, Novembru li għadna mort audition u dawruna mal-iskola u hija skola vera sabiħa fejn hemm ħafna buildings differenti u wieħed minnhom hija l-music school ovvjament u hija waħda mill-isbaħ postijiet li qatt kont tal-mużika. Din hija skola speċjalizzata fuq il-mużika imma s-suġġetti akademiċi ħajsiru xorta imma l-pjanu dejjem ħajkun l-iktar importanti kif dejjem xtaqt li dejjem niffoka fuq il-pjanu. L-audition mar tajjeb u ftit ġimgħat wara qalu li ħadd l-scholarship u kont ferħana ħafna. Speċi l-ħolma tiegħi saret realtà li nissuda barra. Kienet eċċellenti, jiena naħseb li hija importanti li tkun kapaċi titrasmetti l-mużika li qed tiddoq lill-udjenza. Tkun kapaċi tisma' u tiffoka fil-mużika li qed tiddoq biex jirnexxilha twassal l-emozzjoni li qed joħroġ il-kompożitur innifsu. Jiena nixtieq li meta nikber insir concert pianist, indur bosta pajjiżi differenti u nagħti konċerti kemm bħala soloist u kemm indoq mal-orkestra u nakkumpanja dak li nixtieq. Il-kompożitur favorit tiegħi huwa Litz huwa vera diffiċli u challenging u jiena minn dejjem kienu jogħġbuni l-biċċiet li huma challenging għax dejjem nagħti dak kollu li niflaħ fil-mużika u dejjem irnexxieli s'issa. Ma jiena nitgħallem biċċiet differenti ħafna, nistudja kemm biċċiet mill-klassiku u kemm biċċiet kontemporani. Iżda jiena naħseb għalija dawn it-tnejn huma kompletament differenti. Il-klassiku jidħol ukoll fir-romantiku, jien dak jogħġobni ħafna għaliex hemmhekk verament tista' tesprimi x'inti qed tħoss u l-emozzjonijiet tiegħek fejn fil-kontemporanja naħseb ma tantx tista' tesprimi ħafna l-emozzjonijiet li qed tħoss. Jiena għalija romantiku nkun nista' nwassal l-emozzjoni tal-kompożitur lill-udjenza aktar mill-kontemporanju. Bdiet jiena propjament ġej mill-arti, mill-pittura. Kont dejjem impinġi meta kont żgħir, ħafna drabi anke niskeċċja għat-teachers biex indaħħaq il-sħabi u nagħmel karikaturi. U dejjem kont anke dilettant inqasqas ir-ritratti minn scrapbooks minn dak u dejjem nagħmel l-scrapbooks u nwaħħal nieħu pjaċir nara r-ritratti. Kont żgħir sintendi kont xi kultant nieħu l-kamera ta' missieri li kienet sempliċi kamera point and shoot u kont bdejt niġbed ir-ritratti. Biex inqassar il-biċċa xogħol tiġri illi iktar ma tibda tiġbed ritratti kien dak iż-żmien konna għadna bil-konvenzjonali bil-film kien jiswa ħafna flus biex tipprintja u kont nagħmel il-frajjeġ qatt ma noħroġ ritratti sbieħ. Bħal ħafna nies oħra ġejt kont nara l-advertising tal-kamera su jgħidulek li jekk nixtri kamera ġdida tajba l-aħħar waħda nsir fotografu kbir. Xtrajta u mortar.
Minn hemm speċi bdiet iktar il-pika anka biex nidra l-kamera u biex nipprova dejjem noħroġ ritrattat aħjar. Is-sabiħ tal-fotografija jien waħed mill-iktar affarijiet li affaxxinawni fiha hija li b'ritratt tista' tikkomunika ma' kulħadd. Anke jekk ma tafx il-lingwa tiegħu, ma tafx forsi qatt ma ntqajt mat-tip kif jgħixu, però bir-ritratti qatt ma sibna diffikultà biex nikkomunikaw. Fil-fatt di l-aħħar esperjenza li kelli ġewwa l-Mongolja fiċ-Ċina kienet sabiħa ħafna minħabba l-fatt li konna grupp kbir ta' fotografi, il-maġġoranza tagħhom kienu Ċiniżi, apparti li kien hemm 5 internazzjonali ġifieri li konna l-main guests tal-event, però kien hemm ħafna fotografi Ċiniżi. U għall-ewwel tibda tgħid imma kif se nikkomunika, kif tibda bis-sinjali u titħaq. Però bir-ritratt tibda tikkomunika. Meta spiċċajna ġifieri wara l-ġimgħatej approssimattivi li għamilt hemm biex nitilqu konna isna nafu xulxin ħafna. Fil-fatt ġifieri anke diġà għaddew diversi xhur u għadni nikkorrespondi anke ma' diversi nies miċ-Ċina. Illum għandek l-affarijiet li huma l-media online li għamil kan kamillek il-translation xi kultant ikissirha ma mhux ħażin, imma l-inqas tista' tibqa' tikkomunika. Ġifieri l-fotografija nara bħala mezz kbir kif tikkomunika. Fil-fatt waħda mill-għajdut tiegħi kieku lin-nies nagħtuhom kamera flok xkubetta ma jkunx hawn ġlied fid-dinja, imma dikha tibqa' ħolma. Għamilt exhibitions l-Awstralja, Korsika, Londra, l-Italja, Litwanja, ġifieri fej kemm jista' jkun ġifieri nieħu pjaċir jien anke li nassoċjaw nin-netwerkja anke ma' photographers ġej minn pajjiżi oħra, allura dejjem nifitteġ l-opportunità biex nagħmel exhibitions barra anke fil-fatt l-iskop tiegħi dejjem li anke ntella l-livell tal-fotografu Malti. Illi aħna fil-fatt ġifieri il-fotografu Malti internazzjonalment huwa magħruf ħafna ġifieri għall-kapaċitajiet tiegħu u għandna hemm rikonoxxenza u rispett kbir lejn il-fotografi Malti. Mal-China Culture Center f'Malta li hija waħda mill-eqdem jekk mhux qed niżbalja l-ewwel waħda li saret ġewwa Malta aw ġewwa l-Ewropa. Ili nikkombinaw u nikkoordinaw affarijiet flimkien bħala exhibitions. Ġifieri ġejjem ngħinu xulxin dejjem għandna komunikazzjoni tajba ħafna, again narġa' nidħol fuq il-komunikazzjoni, però ftit minnhom jafu l-Ingliż, ġifieri għadni ma tallimx iċ-Ċiniż, però nimxu. Għamilna diġà exhibitions oħra f'meta kont mort l-ewwel darba Beijing u kont għamilt esibizzjoni oħra fil-fatt hawnhekk u mbagħad kienet telgħet iċ-Ċina wkoll. U din darba x-xogħol tal-Mongolja u anke il-mod kif ħassejtni hemmhekk tant kien xi ħaġa li rrid nesprimi li għad darba ħanerġa' nagħmel exhibition oħra hawnhekk. Naturalment laqgħuni bħas-soltu il-China Culture Center u Malajt Line Exhibition li fil-fatt kienet abbinata wkoll ma' lecture fuq il-trips tiegħi ġewwa ċ-Ċina. Beta bdejt jien xi 36 sena ilu ġifieri, forsi ma tantx kien hawn opportunitajiet daqs kemm hawn illum għal fotografu li jrid jibda. Anke kien hawn forsi dik l-istigma l-idea kienet qed tispiċċa diġà, però l-partit minnha fejn fotografu stabbilit ma kienx ikun irid jgħallem il xi ħadd ta' taħtu. Fil-fatt jien meta kont bdejt nagħllem il-fotografija anke privatament, kont tal-ewwel naħseb ġewwa Malta u ġejt attakkat minn diversi photographers għax qed indaħħal nies oħra, eċetera, eċetera. Illum id-dinja ddur ħafna minn dawn in-nies qed jippruvaw jagħmlu huma wkoll għax il-knowledge ma stax iżommu. Huwa ħażin li żommu għalik biss, tajjeb li taqsmu. Issa mhux reċentement, ġifieri dan huwa proċess ta' diversi snin, illum qed naraw ħafna photographers anke żgħażagħ, anke bit-teknoloġija ġdida diġitali, qed naraw naħseb qabż oħra fil-kwalità u anke fil-konċett tar-ritratt. Ġifieri m'għadniex biss qed nippruvaw
namlu ritratt li huwa sabiħ, dak li l-Ingliżi jsejħu pretty picture, qed nippruvaw forsi noħolqu idea warah, kunċett. Għax fil-fatt li ġara kien hemm ċertu żmien, ċertu snin fl-opinjoni tiegħi, illi l-iktar ħaġa li hija qawwija fil-fotografija li huwa l-messaġġ bdiet tintilef. U kulħadd jiġbed il-modelli u l-xeni u l-ilma u whatever. U il-messaġġ fir-ritratt ma kienx qed ikun hemm. Illum naħseb li di qed narġgħu immorru lura liha u naħseb hija ta' benefiċċju ħafna l-fotografija u anka żgħażagħ biex jitgħallmu li ritratt mhux ġast kemm niġbed bl-addoċċ imma rid nuża moħħi u għajnejja. Fil-Eurovision Song Contest tal-adulti biex nagħmlu hekk, dejjem ġejna viċin, jew kellha morna diżastru, tuża terminoloġija li tintuża fl-industrija. Meta ma mbagħad fil-Junior Eurovision, Malta repetu darbtejn. U nistgħu ngħidu Malta jew hemmhekk qed nitkellmu fuq l-artist ukoll jew qed nitkellmu fuq it-tnejn, fuq xiex qed nitkellmu. U dawk li rebħu kellhom esperjenza differenti tar-riżultat wara u xħadu huma fil-qasam mużikali. L-għanis il-junior huwa differenti ħafna mill-Eurovision kemm mill-udjenza, kemm mill-għata platforma kollox. Il-junior previous kienet għatatu barra. Fil-2010, wara l-2010 għatatu barra. Il-junior għatatu barra kien għaxa kien jispiċċa kompetizzjoni tal-ġenituri għaw Malta. Għatatu barra. U biex narġaw morru l-ura fl-2014, took a lot of convincing anka mal-bord diretturi ġifirix kien hemm dil-biża li u morna b'gajja li ma kienx ġejja minn festival kienet handpicked u rebħet. Dik il-formula diġà nistgħu ngħidu li ħadmet forsi aħjar minn formula oħra. Is-sena ta' wara ħossejn Malta kien hemm Federica u ġiet ir-reba. Again, post rispettabli. Is-sena l-oħra għamilna festival, però ma għamilniex festival għal-kanzunetta, għamilna festival għal-kantanta. Għazin għal-kantanta, un-bat sidinna numru ta' kompozituri jibbu għal-dik il-kantanta u għazin. Jien nemmel li hemm formula soħrajn li min provajt nittestjon fil-Eurovision jseħu tal-gbar. Però kien hemm ħafna Resistenza, xbiħat jħossu comfortable dik iż-żona. Ġifieri finalment hija kwistjoni, però anke dis-sena l-ewwel ħaġa li għedtilhom il-finalisti, għedtilhom isma' għedtilhom fir-regoli hemm klawżola li teżisti issa li mhux neċessarjament tirbaħ inti, però mhux neċessarjament titla' bis-song li tħall biha. Qed hemmhekk fir-regoli ilha hemmhekk sentej. Ejja niċċallenġjaw dik il-kanzonetta naraw. Hija dik l-aħjar li nistgħu mmorru biha. Issa takes a lot of courage to change wara. Però ngħid li inti fil-ħar mill-aħħar se tikkompeti. Yes, se tikkompeti. Se tikkompeti bl-aħjar dik għażel l-ġurija jew il-poplu Malti jew mhux niċċallenġjaw dik is-song. Allura fil-fema tiegħek, x'inhi d-diffikultà ta' kantanti tal-pop kontemporani Maltin biex jinfiltraw is-suq internazzjonali? Hija kwistjoni ta' talent, ta' flus, ta' struttura? Jien naħseb it-talent huwa parti minnha, ma talent ma rridux nifhmuh biss kemm inti taf tkanta, ma talent tiegħek ta' kemm inti tista' tadatta anke għal nuqqasijiet infrastrutturali li għandu l-pajjiż. Mela inti li tkun kantant li inti bbażat f'ċirkwit, pereżempju, li inti qed tidher regolarment fuq stazzjonijiet tat television, qed tidher regolarment fil-clubs, qed tidher regolarment f'parties bar, what have you. Dak huwa differenti ħafna milli inti qiegħed Malta iżolat u darba kultant xi ħadd għax tmur tħabbad bib iktar minn darba jgħidulek mela aħna issa se nagħmlu lek pjaċir, isna qed nagħmlu lek pjaċir. Jena naħseb l-istruttura kontrina. Iva, l-istruttura mhux biss hija kontra l-istruttura anka mill-perspettiva mill-livell lokali ma teżistix. Ġifieri inti ma għandekx aġenti biżżejjed li jirrappreżentaw lill-kantanti.
Imma jekk nerġgħu nġuf dawn nerġgħu lura l-Eurovision Song Contest. Jekk dan huwa stazzjon tat-television, l-istazzjon tat-television tagħna mhuwiex it-tip ta' stazzjon tat-television illi regolarment joħroġ id-diski, illi regolarment jippromovi kantanti u mużiċisti tal-pop fuq bażi regolari, ġifieri jew inkella illi għandu xi relazzjoni kummerċjali partikolari ma' min jagħmel hekk a bażi kontinwa. Jien naħseb l-ewwel pass importanti dan il-mod sar meta il-PBS sar il-produttur tal-Eurovision Song Contest mill-perspettiva ta' Malta. Dak ġa l-ewwel pass, għaliex għax il-Gvern u d-Dipartiment tal-Kultura jew x'kien qabel, dak kien inqas pożizzjoni li jagħmel hekk. Issa naħseb li dak l-ewwel pass għalkemm huwa importanti mhux biżżejjed. Fil-verità, meta jkollna nanalizzaw u nħarsu lura lejn x'kienu dawn l-opportunitajiet għall-artisti Maltin, hemm xi ħaġa tanġibbli li nistgħu jitkellmu fuqha? Jien ngħid fl-aħħar mill-aħħar hija kompetizzjoni. Hija kompetizzjoni, hija pjattaforma bla dubju tajba ħafna, għax għandek dik l-udjenza hija pjattaforma tajba. Issa jekk aħna minn naħdu sem kull sena u nirbħu, jekk imorru b'dak it-tir li aħna tmur biex tmur tajjeb, dejjem, ma tmurx biex tmur ħażin, però inti tmur hemmhekk, tipparteċipa, hija pjattaforma tajba. Kien hemm artisti Maltin li marru tajjeb fil-Eurovision, kemm ġew sfruttati daw ir-riżultati jien ngħidlek mhux wisq fir-realtà, però llum ix-xena nbidlet ftit, jiġri llum il-ġurnata għandek jekk il-format tal-Eurovision inbidel, is-sistema tal-voting inbidel, l-Eurovision twessa. U kull min imur tajjeb fil-Eurovision, jew il-maġġoranza ta' dawk li imur tajjeb fil-Eurovision, imur tajjeb fl-industrija. Hemm relationship illum il-ġurnata. Tajt imorru tajjeb ġifieri għax ikunu rebħu? Għax ikunu rebħu jew ikunu ġew minn ta' quddiem. Necessarjament rebħu, jiġifieri hija pjattaforma sa tara kemm tista' taraf tuża. L-akbar fattur li għenhom s'issa dejjem kien l-inizjattiva tagħhom personali, li jieħdu l-interess li jippruvaw jagħmlu dan il-pass naturalment. Il-fatt li fi snin riċenti wkoll kien hemm introduzzjoni ta' fondi kienet ta' għajnuna, għalkemm ovvjament dawn kienu ċertu inizjattivi kienu ġa jsiru qabel sforzi biex imorru barra minn Malta ukoll. Tajjeb ukoll għall-band li ikolla strateġija, ikolla pjan daqsxejn sura li tajtina mhux ġast qed indoq fil-garax u ndoq Malta, ġifieri kollha rrieda illi wkoll tmur barra minn Malta. Il-ġeneru nnifsu, il-ġeneru tal-grupp, jaf ikollu effett fuq kemm jirnexxielhom jew le. Hawnhekk xtaqt insemmi malajr il-fatt li ċertu artisti li forsi huma aktar qegħdin fix-xena pop. Il-pop huwa magħruf biex ikun disposable ħafna minnu. Allura x'jiġri tmur barra minn Malta jkun hemm 20 ta' eluf ta' nies qed jippruvaw jagħmlu l-istess ħaġa, il-pop fih innifsu huwa ever changing at a very fast pace. Mentri meta jkollok il-gruppi semmejthom aktar kmieni il-metal pereżempju, huwa aktar heritage music, għandek il-segwaċi tal-metal jibqgħu lejali. Allura inti għandek iktar ċans meta tmur b'dak il-ġeneru ta' mużika, hemm ċans li iktar ħatiġi irċevut mod pożittiv minn udjenzi barranin. Naħseb illi xi ħaġa li tista' tgħin lill-artisti illi jippruvaw imorru barra minn Malta bil-mużika tagħhom hija li jkollna struttura aktar definita ta' kif nesportaw il-mużika tagħna. Ukoll daqsxejn aktar sforz biex tkun mużika bil-Malti wkoll. Ma tantx ikollna mużika bil-Malti li tiġi esportata barra, ġifieri naħseb dawn l-affarijiet importanti li jiġu indirizzati.